Il-kuntratti il-ġodda maħruġa għal piloti ta' Malta Med Air huma każ klassiku ta' impjieg prekarju. Hekk iddikjarat l-Assoċjazzjoni tal-Piloti tal-Bdoti l-Alpa waqt kawża fil-qorti rigward il-kuntratti il-ġodda tal-Med Air. Fil-perjodu tal-pandemija fl-2020, l-Air Malta li hija kumpanija kontrollata mill-Gvern spiċċat tkeċċi madwar 69 pilota. Madankollu meta 9 mill-eks piloti tal-Air Malta marru biex japplikaw mal-Med Air li hija wkoll kontrollata mill-Gvern, indunaw li huma fuq il-kuntratt kienu imniżla bħala self-employed. L-Assoċjazzjoni talbet biex il-Gvern jonora l-obbligi li jagħmel lejn il-piloti, iżda l-Gvern irribatta billi qal li l-Alpa m'għandix l-awtorità li tirrappreżenta lil dawn il-piloti. Il-Gvern kompla biex ċaħat l-akkużi tal-Alpa li naqas milli jonora l-ftehim tiegħu mal-Assoċjazzjoni u insista li jagħmel minn kollox biex jilħaq soluzzjoni aċċettabbli taħt iċ-ċirkostanzi straordinarji tal-pandemija. L-imħallef iżda ċaħat it-talba tal-Gvern biex l-Alpa tirrappreżenta lid-9 piloti, bil-qorti tiddikjar li l-Alpa kellha kull dritt tidher għad-9 piloti. Il-każ ġie ppreżentat mill-Alpa u s-46 ex-pilota tal-Air Malta li qed jinsistu li jerġgħu jmorru lura l-ftehim kollettiv innegozjat f'Jannar tal-2018 li kien iffirmat mill-Ministru tat-Turiżmu ta' dak iż-żmien Konrad Mizzi. L-għadda tal-Bdoti talbet ukoll ittra mingħand il-Gvern li tiggarantixxi l-paga tagħhom f'impjiegi oħra mal-Gvern.